Mela ħanaqraw mill-aħħar ittra li ħallina l-Apostlu Pawlu, it-tieni ittra lil Timotju, kapitlu 3, vers 14. Li jgħidu hekk. Imma int is-sokta jew kompli f'dawk il-ħwejjeġ li tallimt u sirt konvint minnhom billi taf minant min tallimthom. U kif mindu kont tarbija ilek taf l-iskritturi sagri li kapaċi jagħmluk għaref għas-salvazzjoni permezz tal-fidi li fi Kristu Ġesu. Kull skrittura hija ispirata minn Alla u siwja għat-talim, għaċ-ċanfir, għall-korrezzjoni u għat-taħriġ fil-ġustizzja. Sabiex il-bniedem tal-Alla ikun kwalifikat kompletament fornut għal kull opra tajba. Nordnalek solennement fil-preżenza tal-Alla u ta' Kristu Ġesu li għandu jiġġudika il-ħajjin u l-mejtin u bil-manifestazzjoni tiegħu u saltnatu ipprietka l-kelma. Kun lest fi żmienu u barra minn żmienu, ikkonvinċi, ċanfar, eżorta b'kull paċenzja u talim. Amen. Laħwa, jekk aħna nkunu ignoranti dwar x'ġara fil-passat, nkun nixbħu bastiment illi ma jafx f'liema port qiegħed ibaħħar. Kunu mitlufin. Alla jenfasizza l-istorja, history, x'ġara għaliex l-istorja tallimna immensament. Il-parti l-kbira tal-iskrittura infatti hija storja. Alla jibdilna l-istorja mill-bidunet, mill-ħolqien, u jgħidilna dak li nitara madwarkom jien għamiltu. Ipoġġina mill-ewwel fid-direzzjoni tajba. Irridu nkunu nafu x'ġara fil-passat, partikolarment il-ġrajja tal-Knisja ta' Ġesu Kristu matul is-sekli. Fis-seklu 16 ġrat xi ħaġa importantissima. Baqgħet imlaqma bħala ir-riforma protestanta. Ir-riforma protestanta ma kienitx rivoluzzjoni. Dak kienu nies qaddisa bħalma kienu Luteru, Calvinu u ħafna nies oħra li ikkontribwew u pritkaw ma kienux rivoluzzjonarji, ma rridux jkissru, rridu jnattfu. Ma rridux illi jinsew il-passat, imma rridu jirriformaw il-Knisja. Kienu qegħdin jirrealizzaw illi partikolarment fit-tagħlim tagħha, id-dottrina tagħha kienet marret żmerġ il-Knisja. Saħansitra kienet tagħllem illi wieħed jista' isalva billi jikkontribwixxi l-flus biex imbagħad jinħeles aktar malajr mill-purgatorju il fl-aħħar mill-aħħar ma jeżistix. L-abbużi kienu serji ħafna devjazzjonijiet dottrinali, ġifieri tagħlim illi ma jistax ikun diffiż mill-iskrittura mazza. Kien lampanti, kien mifrux ma kullum kien, ma nsemmux ukoll l-abbużi klerikali, l-immoralità illi kienet mifruxa ma kullum kien, u r-riformisti ħadu l-Knisja lura għamlu minn kollox biex jgħalmu l-ewwel nett l-Evanġelju illi aħna ġustifikati Alla jodna bħala ġusti bil-mertu ta' Kristu waħdu, bis-saħħa ta' tpattija tiegħu fuq is-salib għandna maħfra sħiħa u maħfra żgura tant li nistgħu ngħidu li aħna paċi ma' Alla. U allura nimxu f'dak il-ferħ. Hemm storja dwar wieħed Kattoliku jismu Hans illi kien jaħdem fil-minjieri. Meta tinżel fil-minjieri, ovvjament ħadd titħammeġ u ssir avolja tkun bjond issir iswed. U dan wara x-xogħol darba minnhom ma' allura led-dar u jsib jistennieh il-ħabib tiegħu Sebastian li kienu trabbew flimkien, trabbew bħala Kattoliċi, u Sebastian bil-kemm għarfu. Għallu, possibbli Hans, għallu stanna waħda, għallu ħammu naħsel wiċċ l-ewwel qabel nitkellmu. Tajb, huma jitkellmu madwar mejda tal-ikel, Sebastian għallu kif ikkonverta u ħaddan il-fidi evanġelika u issa għandu dan il-ferħ għax jaf li d-nubietu huma maħfura u jaf li appena jmut se jkun milquh fil-preżenza ta' Kristu. U Hans dispeċih ferm,
tal-li abbanduna l-fidi ta' Zozitu u saħansitra beda jikkonvinċih biex imur lura għal reliġjon antika tiegħu, beda jitmasħar bih u għallu fl-aħħar mill-aħħar il-Knisja tagħkom fejn kienet qabel il-Riforma Protestanta. U Sebastian għallu u wiċċek fejn kien qabel ħsiltu. Wiċċu kien hemm u baqa' hemmhekk. Kien maħmuġ. Kellu bżonn jinħased. U l-istess ħaġa aħna nħarsu lejn ir-Riforma Protestanta. Il-Knisja kienet hemmhekk, però kienet imtaqla b'ħafna ħmieġ ta' twemmin ħażin u anke prattika ħażina. U appuntu għalhekk narfu din ir-Riforma Protestanta bħala stejqien revival. Alla nefaħ nifs ġdid fil-Knisja tiegħu. U għandna wkoll jekk naqraw il-Patt il-Qadim hemm diversi okkażjoni ta' riforma fejn Alla jerġa' idawwar il-poplu tiegħu lejn il-verità mqazza tiegħu, fi żmien Ġeħosafat, fi żmien Ħeżekija, s-Sultan Ħeżekija, diversi riformi. Ir-riforma hija tajba. Min jibqa' maħmuġ jew jażel jibqa' maħmuġ m'għandu ebda dritt jikklejmja li għandu raġun għax il-Knisja tiegħu hija iktar antika. X'raġunament huwa dan? Dan ir-raġunament allura kollha ngħidu il-reliġjon tal-Hindu jew tal-Buddisti hija valida u l-Kristjaneżmu mhux. Mhix kwistjoni ta' min huwa l-eqdem, hija kwistjoni li ma' Knisja tqarreb l-iktar lejn id-dottrina apostolika. Meta inqablu x'temmen it-twemmin tiegħek kemm huwa bbażat fedelment fuq il-Bibja mqazza, hemmhekk li tibda taraf min għandu raġun u min m'għandux. Aħna l-Evanġeliċi tajb inkunu nafu li nemmnu l-kredijiet antiki kollha. Il-kredijiet li bdew mis-seklu 2, 3, 4, 5, il-kredu tal-Apostli, il-kredu ta' Niċea, il-kredu ta' Kostantinopli, il-kredu ta' Atanasju, kollha nemmnuhom. U allura nistgħu naffermaw mingħajr mistħija u mingħajr intimidazzjoni il-fidi tagħna hija fidi antika, hija fidi li tmur lura għall-Iskrittura mqazza. Li ma naqblux miegħu hija d-devjazzjonijiet medjevali. Anke d-devjazzjoni moderni, illi pereżempju Marija telet is-sema b'ruħ il-ġisem, illi r-ruħ tmur is-sofri biex tbatti għad-nubieta fil-purgatorju, dan ma kollha invenzjonijiet. U ħmieġ illi rridu nkunu kuraġġjużi li ngħidu le, daka mhux malla fl-Iskrittura aħna warbuha. Dak hija l-ispirtu tal-Riforma Protestanta. Il-dottrina l-aħwa tagħmel differenza enormi. Ħafna nies jgħiduna ħafna nqogħdu niġġieldu bejnietna mhux aħjar nieħdu bidejn xulxin, le, id-dottrina x'nemmnu tagħmel differenza enormi. Kif nafu? Ġesu jgħidilna, il-verità tagħmilkom ħelsin. Il-verità mhux l-emozzjonijiet tagħna, mhux kif inħossni, mhux le, il-verità li hu pproklama flimkien mal-profeti u l-apostli għad-disa tiegħu. Jekk nibqgħu ignoranti allura dwar li modi x'ġara għalfejn illum hemm l-Evanġeliċi u hemm l-Ortodossi u hemm il-Kattoliċi, ġraw affarijiet. U ma ġrawx b'kombinazzjoni, kien hemm raġuni għalihom. Aħna ngħidu li r-Riforma Protestanta kien hemm bżonna u kien hemm ilha li bżonna ir-riforma. Il-Knisja kienet qiegħda tokrob. Anke kien hemm ħafna ilħna Protestanti fil-Knisja Kattolika illi kienu qegħdin jikkritikawha blaħnina. Illum l-idea hija il-kurrent ekumeniku li kemm jista' jkun nilqgħu l xulxin aħna ħobbu l-proxmu kollu tagħna. Kull bniedem u x'inhu il-nazzjonalità tiegħu, ir-reliġjon tiegħu inħobbu l-kulħadd. Imma wkoll narfu id-dmir tagħna illi l-verità nsejħu la verità u dak li huwa gidba nesponuha bħala gidba. Iridu wkoll
fil-mixja tagħna bħala Kristjani li niġbdu l-attenzjoni ta' ħaddieħor, speċjalment nies ta' madwarna illi klejmjaw li qegħdin f'dil-kultura nisranija. U ngħidulhom kif smajna fis-Salm, agħti widen u poplu tiegħi għall-istruzzjoni tiegħi. Mejjel widintek għall-kliem ta' fommi. Għandna messaġġ importanti u kruċjali x'ngħaddu l dawn nies ta' madwarna. U b'kumpassjoni rridu ngħidulhom għandna ħwejjeġ importanti x'ngħaddulkom. Għandna l-Evanġelju illi intom ma tafuhx jew temnu verżjoni mawġa u żbaljata tiegħu. Intom kontu kattoliċi, ħafna minnkom, u tafu x'kontu temnu. Kif ħatmur l-ġenna? Billi temmen fi Kristu, tipparteċipa fis-sagramenti, titwet mill-ġdid bil-magħmudija u tagħmel l-opri tajba sabiex tkun timmerita l-ħajja ta' dejjem. Qed nikkwota l-katekiżmu tagħhom, sabiex timmerita l-ħajja ta' dejjem. Irridu nkunu nafu l-istorja. Ma nissograwx ninsew il-passat u wis inqas naħbuh minn uliedna. L-ewwel għalqa ta' evangelizzazzjoni tagħna hija uliedna stess, dawk li huma qrib tagħna, dawk li huma qrib tagħna. Il-Bibja hija storja mill-bidu sa tmiem. Però tafu intom illi l-istorja ma waqfitx meta nkiteb l-aħħar ktieb tal-Bibja. L-istorja meta għaddejja vera. L-ewwel seklu, t-tieni seklu, t-tielet, ir-raba' u issa ninsabu fil-21 seklu. Illi l-uliedna rridu nagħlmuhom l-istorja. Ħafna minnkom ma tafux l-istorja. U forsi titħawdu. Ma tafux ġara fis-seklu 11 pereżempju. Ma tafux fejn naf jiena. Irridu nsiru nafu l-istorja biex ukoll nagħlmuha lill-uliedna. Deuteronomi 6 jgħid dan il-kliem li jien qed nikkmandak illum ikun f'qalbek. U tgħallimhom bibżulija lill-uliedek. U titkellem dwarhom meta tpoġġi f'darek u meta timxi fit-triq, meta timtett u meta tqum. Jiġifieri kull fejn tkun, f'kull okkażjoni, fittex li tkellem, ikkatekizza, għallem lill-uliedek. Il-modija tal-mulej. Rridu nirrakkontaw lill-ġenerazzjoni li ġejja it-tifrid tas-sit u qawwietu u l-meravilji tiegħu illi jagħmel. Meta Alla ħareġ il-poplu Iżraelita mill-Eġittu, mill-jasar tal-Eġittu, waqfilhom festa speċjali msejħa Lejt. Lejt fejn kellhom joqtu l-ħaruf, tajjeb, u allura Mosè jkellimhom hekk ara. Jgħidulhom jiġri meta ibnek jistaqsik fi żmien li ġej, x'inhu dan? Għalfejn qed toqtu l-ħaruf u tikluh bil-wieqfa bil-bastun f'idejkom? Għalfejn? U liedna jistaqsuna, x'inhu dan? Imbagħad tgħidu bejt qawwija Jaħwe ħareġna mill-Eġittu minn dar jasar. Idu nkun kapaċi ngħidu lill-uliedna għalfejn nagħmlu ċert affarijiet, għalfejn immorru knisa biex nitolbu, għalfejn immorru knisa biex naqraw l-iskrittura flimkien. Għax dawn l-ħwejjeġ Alla jikmandhom minna. Vera? Irridu fost l-emejjel setana Alla li semmi s-Salm, Salm 78, insemmu l-fatt trement u fondamentali li Alla tagħna kelmtu vers 5 jgħid Alla stabilixxa testimonjanza f'Ġakob u appunta jew ħatar liġi f'Iżrael li kmanda lil missirietna. Mill-antik tom il-liġi dik il-liġi baqgħet għaddejja, baqgħet moddija minn ġenerazzjoni għall-oħra. U aħna wkoll rridu narfu l-importanza bażika tal-iskrittura imqazza. Mingħajr il-Bibja aħna qisna bin-nur fir-rieħ, ma nafux li ma naħa niġbdu. Kull rieħ, kull idea li nisimgħu fuq il-medja ħadd influenzana. Bl-iskrittura mqazza ħanieqfu ħanimbnew bħala fuq blata solida. Rridu allura ngħaddu il-verità li aħna nfusna ħadd ieħor għallimna, ngħaddu għal ħadd ieħor il-ġenerazzjoni li ġejja, lill-uliedna. U speċjalment minn żorithom, minn mindu jkunu ċkejknin. Mindu jkunu għadhom laqqas jafu jitkellmu kważi. Vers 5 jgħidilna stabilixxa testimonjanza f'Ġakob. Li kmanda l-missirietna allura l-verità tiegħu tibqa' għaddejja
tgħaddi il-verità lill-ġenerazzjoni li ġejja. Pawlu kiteb il-Timotju qallu imma int Timotju kompli f'dak il-ħwejjeġ li tgħallimt u sirt konvint minnhom. Billi taf minant min tgħallimthom u kif mindu kont tarbija ilek taf l-Iskritturi Sagri. Xi privileġġ uniku dan it-tfajl kellu illi nantu u ommu kien jisibu l-okkażjoni biex jgħalmuh x'kitbu l-profeti. Qegħdin nużaw dan il-privileġġ uniku u eċċezzjonali. Jekk taqra mqarb ġirja l-tib tal-proverbi, issib kliem bħal ibni, twarrabx kliemi, għandek il-missieq qed itkellem l-ibnu. Isma' mill-kliem ta' fommi, jien nagħlnek l-erf. Hija ħaġa loġika illi aħna li għandna l-ulied nagħlmu lilhom l-ewwel biex huma wkoll ikunu studati fil-verità tagħha. Għaliex nagħlmuhom? Vers 7. Ħalli qiegħdu il-konfidenza tagħhom f'Alla u ma jinsewx l-opri tagħAlla iżda josservaw il-kmandamenti tiegħu. Għalhekk tagħlim biex huma wkoll josservaw il-kmandamenti tiegħu, jonorawh fil-ħajja tagħhom u jimmeraviljaw ukoll bl-opri ta' idejh, bil-fidwa li hu kisbilna permezz ta' Ġesu Kristu. Kull ġenerazzjoni, inkluża tagħna, tinsab ħolqa bejn il-passat u l-futur. Aħna llum il-ġurnata ħolqa bejn in-nies ta' qabilna u ħolqa għan-nies li ġejjin warajna. X'ħanagħmlu? Illum il-ġurnata x'ħanagħmlu? Pawlu għal Timotju l-ħwejjeġ li tgħallimt minn għandi fost ħafna xhieda għaddihom lill-irġiel fidili oħra li jkunu kapaċi jgħadduhom lil ħaddieħor ukoll. Tara għandek 4 ħoloq. Pawlu għallem il-Timotju, Timotju għallem lill-irġiel fidili, irġiel fidili jerġgħu jagħmlu l-ħaddieħor. Hekk dak huwa l-metodu tagħlla biex aħna ngħaddu l-verità tiegħu. It-torċa tal-verità illi trid tibqa' tixel f'din id-dinja mutlama. L-epistola l-Ebrej semmilna li aħna imdawrin bi sħaba kbira ta' xut. Nies qabilna ibda minn Abel, Henok, jisemmi Abram, Isaac, Jacob, Mosè, linja sħiħa ta' nies. U dik il-linja ta' nies fidili għadha għaddejja sal-lum. Dik it-torċa tal-verità li rċevejna irridu ngħadduha lil ħaddieħor. Dan l-impenn l-aħwa huwa valla pena. Huwa importanti għaliex kif qal Ġilormu kien dak li traduċa l-Bibja għal-Latin fis-seklu 4. Il-Latin kien l-Ingliż tal-lum qisu. Kien hemm bżonna din it-traduzzjoni. Ġilormu qalibha għal-Latin u qal illi min huwa ignorant x'fiha l-Bibja huwa ignorant dwar Kristu. Daqshekk sempliċi. Ma tafx fiha l-Bibja, ħatkun ignorant dwar Kristu. Ħatibqa' issostni illi inti minn għalik għandek raġun meta tinsab żvijat, tinsab il-bogħod bil-verità u waqqas bistaf. Il-Bibja l-aħwa tgħallimna kif nistgħu ninħelsu l-ewwel minn nubietna. Bibja Alla ma tgħajilniex biex nitgħallmu l-kimika jew ix-xjenza bija, jew il-Franċiż, jew kif insajru. Le, il-Bibja għandha skop speċjali. Ingħatat biex bija nitgħallmu kif immorru l-ġenna. Vers 15 jgħidilna l-Iskritturi Sagri kapaċi jagħmluk għaref għas-salvazzjoni permezz tal-fidi li fi Kristu Ġesu. Pawlu wkoll jieħu l-okkażjoni hawnhekk u jgħid kif nikseb għas-salvazzjoni, kif tkun tiegħi permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Mingħajr is-sagramenti, mingħajr l-opri tajba, permezz tal-fidi biss. Ruman 5 vers 1. Għalhekk billi aħna ġustifikati bil-fidi għandna sliem ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. L-Iskrittura wkoll tkompli mbagħad tallimna kif ngħixu għal Alla. Issa li jiena ninsab saltnatu, issa li jiena wilt tiegħu. ċittadin ta' saltnatu, kif ħanejx għalih? Dan huwa il-respons, din hija l-reazzjoni naturali tagħna.
Alla li ħabni irrid nħobbu lura. Kif? Kif ħanħobbu? Kif jidher li jien? Pawlu jgħidilna, kull skrittura ispirata minn Alla u tiswa għat-talim bija ħadd titgħallem il-verità. Għaċ-ċanfir fejn qed tiżbalja għaċ-ċanfrek, għall-korrezzjoni u għat-taħriġ fil-ġustizzja. Taħriġ fil-ġustizzja ġifier. ħatgħallmek kif tgħix sura ta' nies. ħatgħallmek kif tgħix bħala dixxiplu ta' Ġesu, illi tikber fil-mħabba, fil-fidi, fit-tama tiegħek. Mingħajra ħatibqa' ikkakmad, ħatibqa' mwaħħal fis-superstizzjoni, f'nofs veritajiet u anke f'gideb sfaċċat. Min ma jafx l-Iskrittura, ma jafx il-Kristu. Jada sek sempliċi. Il-Bibja wkoll tassigurana illi bija bil-Iskrittura fidejna, anzi, bil-Iskrittura f'qalbna. Għandna gwida adekwata u suffiċenti x'nemnu u x'ma nemnux. Vers 17 jgħidilna sabiex il-bniedem talla jkun kwalifikat kompletament. Għami biex tgħix ħajja sewwa qudiem Alla, li toġob il-Alla. X'għandek bżonn? Bħala għodda il-Bibja Mazza biex tkun kwalifikat kompletament fornut għal kull opra tajba. Pawlu jgħallem illi l-Bibja hija l-ogħla qorti ta' appell. Biex niddeċidu, mela jien minnek, inti ta' minn differenti minni, biex niddeċidu minn għandu raġun, xem miktub, xi ħaġa li għallimha Ġesu ripetutament. Xem miktub ki jgħidilhom lis-semmija tiegħu. Meta saqsew fuq id-divorzju jew kwistjonijiet oħra. X'kitbilkom Mosè? Kif taqraw? Il-Bibja tiddeċiedi min għandu l-verità jew le. Għaldaqstant il-mandat tagħna illum avolja din ngħix fi żmien modern meta mqabbel ma' żmien l-Apostli. Jibqa' l-istess, jibqa' ma jinbidilx. Anke jekk naraw riżultati forsi minimi. Pawlu Apostlu ikompli jgħid il-Timotju nordnalek solennement fil-preżenza tal-Alla u ta' Kristu Ġesu li għandu jiġġudika ħajjun mejtin u bil-manifestazzjoni tiegħu saltnatu x'għandu jagħmel? Priedka l-kelma. Il-mandat tal-Knisja hija li xandar tipproklama il-kelma. Il-kelma. Bir-raġun aħna nemnu f'dik li nsejħula sola skrittura. Dak li tal skrittura inħadnu u nilqgħu u rrid nipprattikaħ. Jekk mhux fl-iskrittura ma rridx naf bih. Priedka l-kelma kun les fi żmienu u barra minn żmienu. Ikkonvinċi ċanfar eżorta, inkoraġġixxi ġifieri, b'kull paċenzja u tagħlim. U dana fid-dawl ta' profezija li Pawlu ta' immedjatament wara. Profezija li evidentament qiegħda sseħħ fostna illum il-ġurnat u ilha sseħħ. Illi n-nies ma jissapportux il-verità. Isimgħu kif kompli. Għad jiġi żmien meta d-dottrina korretta mhumiex se jissapportuha. Mhumiex se jissapportuha. Iżda b'widnejhom jikluhom se jakkumilaw għalihom fushom għalliema skont il-passjonijiet tagħhom stess u se jdawru widnejhom lemm il-verità u se jkunu iddevjati se jmorru u jemnu l-ħrejjef. Għajdli xħrafa il-purgatorju. Fejn fl-iskrittura? Id-dottrina d-domma tal-purgatorju. Aktar u aktar meta il-Knisja Kattolika għamlet domma tal-fidi fis-seklu 12. Laħu jridu noqgħdu attenti. Forsi ma narawx riżultati ta' stant, Pawlu jgħidilna komplu xandru il-kelma. Komplu supremazija u n-neċessità tal-Bibja difatti għanqlu lil diversi servi tal-Alla għaddejja tal-Alla matul is-sekli biex jagħmluha disponibbli għan-nies in ġenerali. Rridu li n-nies ikunu jafuha l-Bibja. Ikunu jafuha. Kontrarju għal ħafna ċensuri mill-Vatikan biex la tkun tradotta f'lingwi oħra u lanqas moqrija. Tgħid li ma dak kien forsi xi żmien qasir ta' ftit snin, sekli twal. Sekli twal. Għaliex, ovvjament,
il-Bibja tikxaf l-għawar ta' dak li għandu żball. Mhux tab xejn. Illi kull fejn kienet issib il-Bibja kienet taħraq tiġma l-kopji tal-Bibja u taħraqhom f'nofs ta' pjazza. U taħraq lin-nies li jitraduċuha. Wieħed minnhom William Tyndale. Forsi ma smajtux bih. William Tyndale ħanaraw tinnotaw li ħajja qasira wista 42 sena. Qatluh. Qatluh ħesran. Għalfejn kien daqshekk mibgħud, ħanaraw slajd l-oħra. Hawnhekk qegħdin naraw illi William Tyndale kellu missjoni f'ħajtu. Ried meta ra l-injoranza grassa tan-nies. Anke kif ngħidu aħna bil-Malti il-ħuta mir-rasa tinten. Illi anke l-mexxejja tal-Knisja kienu totalment ignoranti x'fiha l-Iskrittura. Għal din il-Bibja irrid naqlibha għall-Ingliż. U nagħtiha f'idejn in-nies biex jaqrawha huma nfushom. Hija jagħmel dak ix-xogħol. Stamp oħra? Dan huwa hija edizzjoni tiegħu innotaw l-Ingliż kemm huwa stramp, jekk kapaċi taqraw minn hemmhekk kif jibda l-Vanġelu skont Marku. Slajd oħra? Dak huwa il-patt il-ġdid meta ippubblikah sentejn qabel ma miet. Immaġinaw, dak fih daqshekk, ġifieri. Gergrux għax ġibu da magħkom il-Knisja. Kapu lavur. Meta aktar tard ħarġet l-authorized version il-Bibja li sar l-iktar popolari, 85% tagħha kienet propjament dik it-traduzzjoni. Slajd oħra. Hawnhekk qegħdin naraw fil-ħabs meta inkarċeraw minħabba din il-missjoni tiegħu. Slajd oħra. U hawnhekk meta grazzi għal ħidma tiegħu il-Knisja Kattolika Rumana rat kif għamlet biex għalqitu dawret ħabel ma' għonqu sakemm fgawh, imbagħad slajd oħra ħarquh ċelebrazzjoni għall-vittorja tagħhom. Ara ma ngħidux illi nixxiebħu tagħlim l-istess vera. Maħna rridu il-Bibja nħorġuha għad-dawl. Post tenebris lux. Wara d-dawl, wara d-dlam jiġi d-dawl. U huma jridu li jħalluhom fid-dawl. Slajd oħra. L-ewwel edizzjoni ta' kotba kollha ta' Tyndale li ħarġet wara li kien miet. L-aħjar, wieħed mill-aħjar kotba li produċa kien The Obedience of a Christian Man li qiegħed hawnhekk. Għadu jinqara sal-lum. Slajd oħra. Monument ġol Belġju fejn kien maħrub għaliex kienu qed jikkaċċjah biex joqtluh fl-Ingilterra. Ovvjament dawn il-martri wara li noqtluhom mbagħad nibnulhom monument. U anke ieħor slajd oħra, ieħor ġol Ingilterra. William Tyndale huwa eroj tal-fidi għaliex ta' lil-nies l-iktar ħaġa li kellhom bżonn f'ħajjithom. Il-Bibja Maqdsa. Illi jkunu kapaċi jiftħuha u jaqrawha. Kien irranġa mill-Belġju biex il-patt il-ġdid li produċa kienu ipoġġuh fi xker tal-qamħ u jdaħluh kontrabandu ġol pajjiż. Tant kien hemm ifferoċjar kontra l-Bibja. William Tyndale illum jgħallimna li l-linji jridu jkunu ċari. Il-linji jridu jkunu ċari. Fatti u stess qal impossibbli tippriedka lil Kristu mingħajr ma tippriedka kontra l-Antikrist. Iva, jekk jiena ħanejt li aħna salvati bis-sakrifiċċju ta' Kristu waħdu fuq is-salib, irrid ngħid ukoll li allura l-purgatorju ma jeżistix u billi tagħmel l-indulġenzi u affarijiet bħal dawn dawk huma kollha invenzjonijiet. Il-moviment ekumeniku llum jipprova jnessi d-differenzi. Irridna kontrarju għal San 78, irridna ninsew il-passat. Milli ma nsemmuhx il-passat. Walla jgħid le, il-passat titgħallmu minnu ħafna.
Ovvjament iridu jagħmluh biex bl-iskuża ta' unità bejnietna u imħabba. Aħna wieġbu l-unità hija mixtieqa. Infatti Ġesu talab għalija u naħdmu għalija. L-imħabba hija essenzjali, imma d-dottrina biblika hija indispensabbli, ma tistax tgħaddi mingħajrha. Bħal ma tistax tgħaddi mingħajr arja u ikel. Il-verità biblika isservi bħala l-pedament għat-tnejn l-oħra, għall-imħabba u għall-unità. Jgħid il-bniedem jibqa' l-fatt li hemm Vanġelu wieħed. U l-aħwa, tiskantawx hekk ngħidilkom li l-Knisja Kattolika Rumana ma xxandarx u ma tgħallimx dak il-Vanġelu wieħed. U ngħidha biswit il-qalb, ngħidha b'responsabilità kbira u nista' nagħtikom provi mill-katekiżmu tagħhom stess, mill-kitbiet tagħhom stess. Il-Knisja Kattolika Rumana ma xxandarx il-Vanġelu Apostoliku. U Pawlu qal illi jekk xi ħadd ixandrilkom Vanġelu ieħor differenti minn dak li xandrilkom jien ħajkun misħud. Kliem ibes. Il-għaliex hemmhekk hemm fin-nofs is-salvazzjoni tal-bnedmin. Waqt indejlu ukoll isejħilna mill-ġdid għal kuraġġ. Għandna ħabta aħna neħbew frokna. Tindej qed jgħidna kuraġġ. Fil-missjoni tagħna kuraġġ. Kristu jgħidilna jinsab magħna sa tmiem id-dinja mela ħalli l-merħla ċkejkna tiegħu tkun qalbina. Ġesu għedna il-preżenza tiegħu ħankunu kuraġġjużi għalih. Pawlu jgħidilna għalhekk infakrek biex tkebbes mill-ġdid id-don talla li hu fik permezz ta' tqejjed ta' jdejja. Għax Alla ma tani spirtu ta' timidezza li morru neħbew frokna. Iżda ta' seta' u mħabba u dixxiplina fuqna nfusna. Tyndale fil-kitbit tiegħu jgħid jekk Alla umana ma tagħmilx differenza minnu kontrina, avolja huma isqfijiet, kardinali, papiet jew huma min huma. X'kuraġġ. Vera? Jistgħu jkun min ikun l-istess bħal Luteru fil-dieta ta' Worms quddiem l-imperatur innifsu, jgħid ma stax nagħmel mod ieħor. Qalbi il-kuxjenza tiegħi hija marbuta mal-kelma t'Alla. Tyndale ukoll ifakkarna illi biex il-messaġġ tal-Evanġelu ngħadduh ikollna nbagħtu. Ikollna inħallsu prezz. Fil-każ tiegħu kien mibgħud seta' kieku komprometta ruħu seta' baqa' jgħix fl-Ingilterra, skular, lecturer fl-università, kellu futur brillanti. Seta' hemm u jkollu introjtu paga tajba u jkun stmat u kulħadd itabtablu fuq spaltu jgħidlu kemm inti bravu. Ma Tyndale għażel illi jbati, jkun mibgħud, riġettat, eżiljat, abbandonat minn ħbiebu, finalment kien tradut u miet martri. Darba fost l-oħrajn, William Tyndale kellu diskussjoni ma' wieħed prelat ma nafux kienx isqof jew xi ħaġa oħra. Dan l-isqof għallu jaqblinna ikonna l-liġijiet tal-Papa mill-liġijiet tal-Alla. Għatifem. Iġbi jaqblinna ikonna l-liġijiet li kif kienu dari ma tistax tiekol laħam nar ta' ġimgħa u invenzjonijiet hekk. U da għallu jaqblinna ikonna l-liġijiet tal-Papa mill-li tal-Alla. Tyndale wieġbu nisfida lill-Papa u l-liġijiet kollha tiegħu. U jekk Alla jħallina ħaj qabel ma jgħaddu ħafna snin. Se nara l-tfajjel li jaħrat fl-għalqa ikun jaf il-Bibja mqazza wis aktar minnek. Allu. U vera. U naf illi fostkom għaw nies illi l-Bibja jafuha wis aktar minn kwalunkwe assisin li għaw Malta. Tafuha wis aktar. Is-sitwazzjoni għadha ma nbidlitx. Pero biex dan il-proponiment tiegħu seta' jseħħ ħallas qares. Laħaq ittraduċa l-Patt il-ġdid, beda il-Ġenesu l-Esodu, laħu qabduh u tajruh min nofs, mit martri. Pawlu jgħidilna tistħix mela mixjieda ta' sidna lanqas minn il-proġunier tiegħu iżda sofri miegħi għall-Evanġelju. Kważi nsejna il-lifa biex aħna ngħaddu l-qudiem s-salta t'Alla irridu nsofru.
Sofri miegħi għall-Evanġelu skont is-seta talla li salvana u sejħilna b'sejħa qaddisa mhux skont l-opri tagħna. Qed jarġa' jfakru x'inhu l-Evanġelju. Se Alla sejħilna mhux skont l-opri tagħna x'konna tajbin. Imma skont l-għanu l-grazzja tiegħu stess li kienet mogħtija lilna fi Kristu Ġesu qabel il-bidu taż-żmien. Tindejl ukoll jeżortana biex ma ngħixux qatt paxxija ta' nfusna. Għork nasib jiena il-ċanfira ta' tindej tinħas ħafna. Fil-Knisja Evanġeliċi llum aħna ħsib li nkunu ngħixu paxxuti, komdi, issa wasalna fejn naslu tindejdilna le, il-Knisja jgħidilna hija l-unika istituzzjoni fuq l-art li teżisti għal dawk li għadhom barra minnha. Għalfejn neżistu fuq l-art biex niġbru in-naċ mitlufa ħalli huma wkoll jisimgħu l-Evanġelju u jafdaw fi Kristu Ġesu. Tindejl ma rridx ikun magħdud mal-ġenerazzjoni perversa ta' żmienu. Ħana ġenejt kellu futur sabiħ kellu. Però għażel illi jitwarrab mill-ġenerazzjoni tiegħu, vers 8 tas-Salm jgħidilna ħalli osservaw il-kmandamenti tiegħu u ma jkunux bħal missiriethom. Ġenerazzjoni stinata u ribelluża, ġenerazzjoni li ma preparax qalba u li l-ispirtu tagħha ma kienx fidil li Alla. Tindejl ħares lejn il-Kristjanizmu u ra li kien stinat, imwebbes fis-superstizzjoni u fl-idolatrija u fl-immoralità. U prefera li jgħix waħdu milli ikompli jirċivi il-foħrija ta' din id-dinja. Finalment Tindejl għex bit-talb u t-tama. Għex bit-talb u t-tama. L-aħħar talba tiegħu qabel ma ħarquh. Jew għalquh. Kienet din: Omulej, iftaħ għajnejn is-Sultan tal-Ingilterra. Għax is-Sultan tal-Ingilterra innifsu kien qiegħed kontrih, mhux biss il-Knisja ma wkoll is-Sultan. Il-Gran Brittanja kienet imbagħad waħda minn dawk il-pajjiżi li rispondiet bil-qawwa għar-riforma. Meta r-riforma bdiet tinfirex l-Ingilterra kienet waħda minn dak il-pajjiżi li rispondiet għad-dawl tal-Evanġelju. U aħna kif inħarsu lejn pajjiżna llum il-ġurnata? Ir-riforma għadha għaddejja. Il-Evanġelu għadu qiegħed jixxandar laħaq il-ġnus kollha, ma jfissirx li għax qed jixxandar f'Malta n-nies ta' Malta semgħu. Nies ta' Malta għadhom ma semgħux. Għadhom ma semgħux. Iridu jisimgħu l-Evanġelu apostoliku. Qiegħed titlob għall-istejqien, qiegħed titlob biex Alla iqanqal nies ippreparati biex jirċievu kelmtu. Nies niedma illi lesti jħadnu il-Kristu s-salib tiegħu. Tixtieq li l-Knisja tkun riformata f'pajjiżek, riformata fil-versens tal-kelma. Fil-versens tal-kelma. Mhux billi hawn movimenti oħrajn. Wieħed minnhom ir-River of Love, illi pritkaw Vanġelu ta' prosperità, ta' rikkezzi, ta' risq, suċċess. Dak mhux il-Vanġelu. U rridu nkunu qalbina bħal William Tyndale illi nieqfu fuq saqajna u ngħidu le, dak mhux il-Vanġelu. Il-Vanġelu hu li aħna ġustifikati b'xejn bil-grazzja t'Alla permezz tal-fidwa li fi Kristu Ġesu. Li nirċevuha bil-fidi biss, it-tali fidi, illi la darba hija fidi ġenwina, moti għalina mill-Ispiritu Santu ħadd irriżulta f'opri tajba. Ħajja ġusta, ħajja qaddisa. Però Alla mkien ma jwiet l-uliedu li jagħtihom suċċess materjali, li jagħtihom saħħa fiżika, illi jagħmilhom sinjuri, x'hemm minn dan. U allura l-iswed ejnu tulu swed u l-abjad insejħu l-abjad. Tyndale qiegħed isejħilna għal fedeltà lil kelma t'Alla. U l-qaddisin fis-sema wkoll jagħmlu l-istess. Dik is-sħaba kbira ta' xut qed jgħaddulna l-istess messaġġ, kunu fidili. Aħna konna fidili. Issa jmislilkom li tkunu fidili. Minkejja l-azzard, minkejja l-perikli, minkejja t-tajjir, minkejja li tkunu imwarbin u majrin, kunu fidili lejn l-Evanġelju. Itlu dritt fl-armata.
għal gwerra ta' sliem bis-salib ta' Kristu molli fuq quddiem. Ġesu s-sit irjali żgur nitrionfaw. Iġru fil-battalja l-istandard